Il-kontijiet tal-Linja Nazzjonali tal-Ajru l-Air Malta se jkunu qed jiġu pubblikati biss la darba l-Kummissjoni Ewropea toħroġ il-verdett tagħha fuq it-talba tal-Gvern rigward l-State Aid. Qalu l-Ministru Clyde Caruana mal-ġurnal Malta Today jidher illi fil-waqt illi s-sena finanzjarja tal-Linja tal-Ajru talaq propju f'Marzu, il-kumpanija għadha ma pubblikatx l-accounts tagħha tas-sena finanzjarja illi għaddiet, il-perjodu illi kopri il-firxa tal-pandemija. Il-Ministru tal-Finanzi spjega li l-accounts li għalissa għadhom ma ġewx ippubblikati ġew ippreżentati lill-Kummissjoni Ewropea bħala parti mill-applikazzjoni tal-għajnuna finanzjarja li taf tlaħħaq il-miljuni għajnuna mitluba wara d-daqqa ta' ħarta li l-linja tal-ajru esperjenzat fl-aħħar xhur. Madankollu, iċ-ċifri jindikaw li t-telf ta' flus tal-Air Malta imur lilin mill-COVID-19 kif kienet diġà tagħmel telf fis-sena preċedenti minkejja illi lura fl-2019 Gvern Laburista kien ftaħar bil-pompi kollha illi l-kumpanija kienet irreġistrat profit grazzi għal mossa ta' darba. Caruana ammetta li l-Air Malta tagħmel telf ta' madwar 170,000 euro kuljum u nsista illi mingħajr l-għajnuna finanzjarja mill-Unjoni Ewropea il-kumpanija mistennija tala il-bibien. Fil-waqt il-matul l-2020 il-linja tal-ajru keċċiet numru ta' bdoti l-aħar spinta u għajnuna konkreta li ħadet il-kumpanija kienet propju taħt gvern nazzjonalista lura fl-2012 meta ingħatat state aid ta' 200 miljun euro. Interessant il-fatt li taħt Konrad Mizzi il-gvern laburista kontinwament kien jirrepeti r-retorika politika illi il-pjan għall-Air Malta miexi kif suppost bil-ex ministru laburista itenni illi ma kienx hemm problemi.